L-ikona tal-Madonna tas-Sokkors Perpetwu li għal dawn l-aħħar 20 ta' snin kienet meqjuma fil-Knisja ta' San Franġisk għall-ewwel darba se tinħareġ mill-Ħamrun għal żjara ta' madwar xahar fil-Knisja ta' Ġiesu fil-Belt Valletta. Il-Knisja ta' Santa Marija ta' Ġesu hija magħrufa ħafna d-devozzjoni lejn il-Kurċifiss Mirakolus u għalhekk kien hemm ix-xewqa li jkun hemm taħt l-istess saqaf xbija oħra devota f'Malta. Xbija li se tinħareġ mill-Ħamrun għall-ewwel darba wara 72 sena. Għalhekk dis-sena ħassejna li parla parti miċ-ċelebrazzjoni ukoll qed nagħmlu feluq 800 sena mit-transitu ta' Missierna San Franġisk nagħtu din l-opportunità lill-pubbliku li jista' jiġi hawnhekk jitlob quddiem l-ikona, jitlob ukoll quddiem mixbija tal-Kurċifiss Mirakolus. Se tkun hawnhekk għal xahar, jiġifieri waslet issa u ħadkun hawnhekk sad-9 ta' Mejju. Patri Ramon Farrugia kummenti lil Net News spjega kif matul dan ix-xahar se jkun hemm diversi avvenimenti li għalihom huwa mistieden il-pubbliku fosthom novena lil Madonna tas-Sokkors Perpetwu kull nhar ta' Erba', velja ta' talba l-paċi fl-Art Imqazza nhar l-Erba' 22 ta' April fis-7 fejn l-insara kollha huma mistiedna speċjalment dawk li għandhom l-album l-Art Imqazza u dawk li żaruha matul is-snin. Għandna wkoll velja ta' talb għall benefatturi tal-Art Imqazza għal dawk li jħobbu l-Art Imqazza u li ġieli żaru l-Art Imqazza biex nitolbu għal paċi f'din l-art. Xtaqna li dan ikun mument ieħor, opportunità oħra li aħna qed nagħtu lin-nies fejn jistgħu jiġu joqogħdu ftit ħin għall-kwiet jitolbu qudiem Omna Marija. Dan flimkien ma' tberik u affidament tat-tarbija fil-ġuf lil Madonna tas-Sokkors Perpetwu nhar il-ħadd 3 ta' Mejju waqt il-qudiesa tal-11 ta' filgħodu. Intant tixbih oriġinali ta' Sidna Marija tas-Sokkors Perpetwu tinsab fil-Knisja ta' Sant Alfons f'Ruma u bi biċċa xogħol qadima ta' pittura fuq l-injam ta' stil Biżantin. Żewġ patrijiet li kienu minn tal-ewwel fil-Kunvent tal-Ħamrun jirrakkuntaw kif lura fl-1965 waqt li kienu ħerġin minn din il-Knisja f'Ruma waqfu jitkellmu ma' patri redentorista li meta sar jaf li l-patrijiet huma Maltin għalilhom li jisem Malta u marbut mal-ġrajja ta' xbija. Kif jingħad li n-negozjant li kien seraq xbija kien Malti li jgħix Kreta. Tant li żmien ilu xbija kienet magħrufa f'bosta nħawi tal-Italja bħala il-Madonna tal-Maltin. Fi xbija il-man tal-Madonna u ikħal lewn li kienu jilbsuh l-ommijiet fil-Palestina fil-waqt li l-libsa tal-lewn aħmar li fakkarna l-Marija u wkoll sultana tal-Martri. Fuq ras il-Madonna jidru salib u kewba fil-waqt li fuq ix-xelluk ta' xbija jidru żewġ ċittri Griegi li jaqdu l-kelma Om. Dan fil-waqt li fix-xelluk ta' xbija jidher l-Arkanġlu San Mikil u l-Arkanġlu San Gabriel qiegħed iżomm is-salib.